L-Arċidjoċesi ta' Malta ddiet proprjetà lil Fondazzjoni għall-Akkomodazzjoni Affordabbli sabiex fiha jseħħ l-ewwel proġett ta' akkomodazzjoni affordabbli. Din il-proprjetà li fis-snin kienet kunvent tas-sorijiet tinsab fir-raħal ta' Ħalkirkop. Il-Chairperson tal-Fondazzjoni għall-Akkomodazzjoni Affordabbli Stefan Kutajjar spjega kif dan il-proġett u proġetti oħra fil-futur għandhom lan li jtejbu l-kwalità tal-ħajja ta' bosta familji. Qed nilqgħu fostna familji, individwi u anke anzjani li ma kinux jitilħqu mas-suq privat. U għandhom rati affordabbli b'iktar stabbiltà ħalli jkunu jistgħu jilħqu dawk li huma l-aspettattivi tagħhom. Ġifieri m'għandekx għalfejn kollok l-istess soluzzjoni, anke b'dawn is-soluzzjonijiet żgħar ta' riġenerazzjoni tista' tilħaq dawn l-għanijiet. Robert Buontempo li huwa l-kap tal-proprjetà tal-Arċidjoċesi ta' Malta spjega kif fis-snin li ġejjin se jkun qiegħed isir din il-binja xogħol estensiv sabiex jitwettaq dan l-ewwel proġett ta' akkomodazzjoni affordabbli. Bil-ħidma li tkompli mbagħad allura bejn il-membri sija tal-Gvern u tal-Knisja fih dan il-fondazzjoni din id-dar tiġi rranġata, tiġi modifikata biex forsi tibda wkoll fi ftit żmien ieħor tilqa' il-persuni li jkunu jistgħu jibbenefikaw minn din il-Fondazzjoni għal Housing Affordabbli. Fiż-żjara li għamel f'din il-binja l-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes irrimarka li dan kollu jkompli jixed ir-ruħ soċjali ta' dan il-Gvern. Dan huwa l-mod kif il-Gvern flimkien l-Istat flimkien mal-Knisja qiegħed jaħdem sabiex jimraħ f'opportunitajiet ġodda, mhux biss anke favur l-ambjent, imma wkoll favur il-ħidma soċjali u ta' housing affordabbli li minnha se jibbenefikaw diversi familji.